Il-ħamis se tkun qed issir l-elezzjoni każwali għal kandidati Laburista bil-protagonisti f'din it-telliqa mistennija jkunu Rosien Kutajjar u Glenn Bedingfield. Tul l-aħħar leġislatura Kutajjar ma baqgħetx fl-irwol ta' segretarju parlamentari minħabba li kienet instabet ħatja ta' ksur ta' etika mill-Kummissarju tal-Standards għalkemm fl-aħħar ta' leġislatura hija xorta waħda kienet inħatret bħala chairperson ta' kumitat parlamentari. Kutajjar se tkun qed ikkontesta siġġu vakat fis-sitt distrett mill-Ministru Ian Borch. Minnaħa l-oħra Glenn Bedingfield, il-whip tal-Grupp Parlamentari tal-Labor, se jkun qed jikkontesta kemm l-elezzjoni każwali tat-tieni distrett u anki tar-raba distrett għas-siġġijiet vakati minn Clyde Caruana u Chris Fern. Fost il-kandidati l-oħra li se jkunu jikkontestaw l-elezzjoni każwali hemm l-eks Ministru Joe Mizzi, l-eks deputat Jean-Claude Micallef u l-kandidati Laburisti James Grech u Ray Abela fost l-oħrajn. Kien il-ġimgħa li għaddiet meta l-eżekuttiv tal-Partit Laburista ivvota biex jiddeċiedi li ma distretti se jċedu l-membri parlamentari li ġew eletti minn żewġ distretti. Id-deċiżjoni li Michael Falzon u Clifton Green ma jċedu d-disa distrett fissret li l-unika kandidat Laburista mhux eletta f'dak id-distrett, Rebecca Buttigieg, awtomatikament is-senior deputat tal-filwaqt li ġie co-opted Randolph De Battista għas-siġġu battalli kien fadal f'dan id-distrett. De Battista issa tpoġġa wkoll bħala kap eżekuttiv tal-Partit Laburista.